nillonċjaw fażi ġdida tal-proċess tal-visas li jinkludi platform teknoloġiku ġdid li ħajkun aċċessali għall-ewwel darba bħala pajjiż. Huwa platform li diġà huwa aċċessibbli għal pajjiżi oħra jiswa l-flus, imma ħankun qegħdin nagħmlu dan l-investiment. L-idea mhux li tagħmilha aktar faċli f'sens li tneħħi ċertu requirements, l-idea hija li tagħmilha aktar faċli kif semma Lord Tomlinson. Il-fatt li jekk student ġej mill-Vjetnam biex jistudja Malta, irrid mill-Vjetnam jmur iċ-Ċina, jagħmel iċ-Ċina ġimgħatejn biex japplika għal viża u mbagħad biss wara jista' jibda it-triq biex jiġi Malta, u dan huwa forsi xi ħaġa ma tantx napprezzaw. Aħna m'għandniex ambaxxata f'kull pajjiż tad-dinja, m'għandniex anke jekk ikollok f'kull pajjiż tad-dinja l-pajjiżi jkunu enormi. Allura rridu jkollna aċċess għal network li diġà jeżisti ta' uffiċċji u anke pjattaforma teknoloġika illi jekk persuna m'għandux għalfejn jivvjaġġa persuna 6 sigħat biex tapplika għal viża. Tista' tapplika online, jkollok l-interfaces li diġà jeżistu, teknoloġiji li huma ippruvati u li huma użati minn pajjiżi oħra, ħalli tagħmel aktar faċli. Dak huwa il-deċiżjoni li jmiss li ħankun qegħdin nieħdu, ħankun qed neħduha fil-jiem illi ġejjin, ħajkun hemm preżentazzjoni f'dan ir-rigward, il-Ministru wkoll flimkien mal-Ministru tal-Edukazzjoni, mal-Ministru tal-Affarijiet Barranin u mas-Segretarju Parlamentari fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Giulia Farrugia bagħtu delegazzjoni f'pajjiżi oħra biex jaraw kif qed jaħdmu s-sistemi u wasalna biex nieħdu d-deċiżjoni dwar is-sistema ġdida li ħankun qegħdin nużaw.